Ġozet, għanna minna għek għanni Taf kemm ħan nitkellmu fuq suġġett interessanti issa. Minn wieħed għall-ieħor. Tħallini nimxiek naqrax il-passarella. Illum iva. Illum qed tifaħruna ħafna. Vera, għandek biex, mela tina. Għaddawk iż-żewġ kilos, allura nesponjom naqra x'taħseb ġo. Tajjeb, proset, tinqala, Mana hawnhekk għandna l-Sur James Portelli. Nilqgħuk magħna, James ġej minn Xirkamini. Mela nibdew minn hawn, fil-programm tagħna, James. U nibdew mill-bidu. X'inhu Xirkamini u l-iskop anke ta' din il-laqda? Mela, l-isem, l-għolet nirringrazzjakom tal-istedina. Pjaċir tagħna xi huwa suġġett interessanti li nixtiequ anke naqsmu inti taqsmu magħna u mat-telespettaturi wkoll. Napprezza. Xirkamini l-isem huwa magħmul minn bħalma tafuntom il-Malti huwa mixela ta' Arbi u Taljan bħala lingwa. Allura Xirkamini għażilnieh propju b'dak il-mod. Xirka li tfisser għaqda tal-kammini li huma mixjiet. Għadnihom flimkien u saret Xirkamini. U aħna dedikati bħala organizzazzjoni volontarja, dedikati specifically għal-mixi. Però mhux il-mixi kollu, il-mixi li nħarsu lejh aħna huwa mixi li għandu warajh xi skop storiku, kulturali, li hemm xi heritage fih. Ġifieri bdejna mill-mixja famuża ta' Santiago, ta' Spanja ovvjament, ma mbagħad ftaħna fuq mixjiet oħra, pereżempju Celtic Caminos, l-Irlanda, Scotland, l-Italja wkoll, Spanja, Franza. U għandna l-unur li ngħidu bħala Malta li pajjiż żgħir fl-Ewropa tajna lil Spanja l-itwal Camino de Santiago li għandha. L-itwal Camino de Santiago jibda minn Malta, jaqsam Sqallija, Sardenja u Spanja kollha huwa ta' 3600 kilometru ta' baħar u art. U l-Ispanjoli tant kemm kienu grati ta' dan li barra Sant'Angelo regalawna lill-Gvern Malti lill-Maltin dak li ngħidulu l-ħito tal-irħam li qed imwaħħal barra Sant'Angelo. Issa min jista' jagħmilhom dal-mixjiet għax dawn ma' fart interessanti imma kulħadd jista' jagħmilhom. Hija mistoqsija interessanti fil-fatt. Għanna min jimxi magħna ġifieri tfal ta' età dik li kont saqsik ukoll, kont se ngħidlek daw isu m'hemmx etajiet ukoll għalihom. Ġifieri għandna min jimxi magħna li jgħat anke fis-sebgħinijiet u jqarreb it-tmenijiet u għandna wkoll anke tfal. Ġifieri l-ispenja hija daqshekk. Tajjeb li nfehmu wkoll għax inti għandek ħafna esperjenza forsi tista' tfhimna dal-mixjiet kif isiru għax dawn nafu li aħna daw tippjanaw kważi xahar sħiħ, sija b'sija fejn ħatif u fejn sa toqgħodu. Is-sabiħ tagħha hija li ftit nies jippjanaw, ma minn mbagħad jimxiha jista' jirilassa. Għax kun hemm l-organizzazzjoni li torganizza. Però toħloq bilanċ għax semmejt punt tajjeb inti, toħloq bilanċ li primarjament bniedem jimxi biex jistrieħ. Kif jgħidu bl-Ingliż to distress. Ġifier forsi fil-mobile, jekk qed fil-kampanja forsi m'hemmx qas reception ma jdoqlok. Ġiġmiel tisma' dawk il-ħsejjes ta' madwarek. Li tisma' li tkun pereżempju barra tisma' ħsies ta' safar differenti. Verament biex jagħmel natura. Daqshekk. Ġifieri l-idea hija dik. Issa, l-idea hija li wieħed jistrieħ, ma jridux indaħlu ħafna regoli ta' li titlaq f'dal ħin u tasal f'dal ħin. Allura ċerta mixjiet fl-Ewropa, għax illum ħafna minn dawn huma standard f'livell Ewropew anke bis-sinjali li għandhom, li sa ċertu punt jekk bniedem jgħid isma' jiena ħanħu daqsxejn iktar bil-mod. Għax hawnhekk ħdej pont, ħdej xmara, qed niġbed erba' ritratti żejda. Jew dan bar li oġobni ħanieqaf nieħu kafè pereżempju, jew smajt li dan għandu minn Spanja tortija Spanjola tajba. Allura dak li jkun ma tippressaħx jaf li jekk se jdum 4 sigħat, 6 sigħat jew 8 sigħat biex jasal fejn għandu jasal, l-accommodation booked m'għandux problema u jew jqasmu l-ġurnata kif huma u s-signs jeżistu ġifieri jimxu magħhom. James, peress li kif għadna tista' toħodha easy. Imma hemm mbagħad limitus kemm tista' toħod easy. Allura nimmaġina illi ċertu preparament irid isir minn qabel. Forsi tgħidilna anki x'tip ta' preparament irid isir. Aħna ma norbtux in-nies li bil-forsi jimxu magħna, però li nipprovdu aħna huwa li għalmenu darbtej f'ġimgħa, pereżempju nofs il-ġimgħa,
l-erba namlu dik la power walk, xej lajtajnik fuq computer u mill-satej mis-7 sa' 9 Ġifieri dawn jissu mejja ngħidu fi kliem ieħor jisu training li tkun ħatamel biex inti tista' tagħmel dal-mixjiet. U s-sibt namlu mixja daqsxejn twal u ġieli namlu l-ħadd ġurnata twila u jekk qed nippreparaw li xi kammino twil barra, forsi ngħidu nagħmlu weekend sqallija viċin ħalli nittrejnjaw ftit iktar. Importanti iktar milli l-iktar ħaġa importanti għat-training fil-fatt hija li biex bniedem ma jweġġax. Għax bniedem jipprova jimxi fit-tul mingħajr training tispiċċa bi blisters, tispiċċa b'inflammation, urdu nevitaw. U anki tkun ma' xi ħadd illi ovvjament ikollu l-esperjenza anka tkun taf il-gear li għandek huwa importanti illi l-gear li kollok fuq. The way, my way. Dak huwa film li se nuru St. James Cavalier is-sibt li ġej. Għaw l-awtur tal-ktieb u d-direttur tal-film fil-fatt William Bennett, għadni kif kont miegħu issa fil-fatt għadu kif wasal Malta. Ġifieri is going to premiere Malta l-weekend li ġej se nagħmluh St. James Cavalier. Hija l-istorja tiegħu kif il-kammino bidel lilu, raġel in his 60s li qatt ma kien sema bil-kammino, ġi mill-Awstralja ġi holiday fi Franza ra nies jimxu, ara fuq il-kammino mar jimxi kammino u bidillu ħajtu. Hija storja ħelwa ħafna. Issa, aħna hawnhekk ma nagħmlux dawn l-intervisti biex ġast kemm għamilnihom. Aħna nkunu nixtiequ wkoll li nwasslu forsi messaġġ anke għat-telespettaturi li qed jarawna li jekk forsi daw qed insaqsik għax jiena m'iniex familjari ma' da suġġett, rajt ftit biex ovvjament kont naf li ġej inti biex inkunu anke nafu bej wieħed u ieħor. Jekk forsi hemm xi ħadd id-dar jien naf li dawn huma sbieħ ukoll anke biex inti tagħmel ħbieb ġodda, tintegra ma' nies. Nafu li kemm dejjem ngħidu kemm importanti li ngħinu u kemm sfortunatament f'pajjiżna ukoll anke minn statistiċi li saru kemm hawn nies li huma ibatu mill-loneliness. U daw kull età, ġifieri ma tgħidx kbar, żgħar. Jekk jien forsi qatt m'għamil xejn u nitħajjar li nibda ninaqat magħkom, l-ewwel ejja nibdew minn Malta. Huwa possibbli? Iva, huwa possibbli aħna bħala Xirkamini għandna s-sit tagħna xirkamini.org. Se nruhom ukoll it-telespettaturi. Għandna ġifieri membership u bil-membership fi żgħira li niġbru nużawha biex anke we maintain is-signs li tellajna Malta. Irrid nisħaq li mhux minn butna biss manka blajnuna u nirringrazzjom minn hawnhekk tal-MTA, il-Malta Tourism Authority, u flimkien magħhom partnership magħhom għandna da signs u l-membru fi żgħira li għandu jaflu wkoll li jikkontribwixxi xi ħaġa biex ħadd toħri gawdi. U mbagħad nagħmlu dan mixi darbtej fil-ġimgħa. Il-mixi għandna pereżempju ta' l-erba fil-għaxija tkun power walk. Pjaċir imma taraw postijiet differenti. Naħseb hux vera anke ġo Malta l-postijiet li xi kultant aħna bil-karozzi u hekk ma jintlaħqux. Pereżempju s-sibt li għadda biex nieħu eżempju, ftit ilu kienu qed jitkellmu fl-aħbarijiet fuq dik l-iskoperta li saret fl-art tal-Latmija jew Artuta. Iva, li saret milux. Allura għadna ħammorru nagħmlu mixja l-hemmhekk. Almenu in-nies li qatt maraw jgħidu ara dan huwa l-ar, da li tefalna l-istorja 1500 sena li se jkollhom ibidlu l-history books minħabba fih. Bad komplejna nimxu fuq it-tafal inżilna post jgħidulu fom ammieħ jew għajn ammieħ jew ras ammieħ smiet differenti l-istess post li huwa promontorju fl-aħħar tara Għawdex u ma tiddu tarnellija. U tlajna n-naħa l-oħra lej Torri l-Aħmar. U bħal daw ħafna postijiet hekk Malta. Hawnhekk qegħdin naraw James, qegħdin naraw anki l-Facebook page tagħkom illi jistgħu isibuha Xirkamini. Sejtni kemm jistgħu jimxu nies, skużani, fek dak ir-ritratt li għadek scrolli għal fuq, hemmhekk qed taraw ras żgħira warajja. Fil-fatt għandi l-grenza hemm wara. Jiġifieri ara etajiet differenti. Ovvjament jien naħseb li dawn inti mhux se tibda mal-ewwel b'mixja twila ħafna. Allura bniedem ukoll ħaj jipprepara anke l-fiżika tiegħu. U naħseb din inti għattilna fil-bidu li qed tajjeb ħafna, hija tajjeb ħafna wkoll anke kemm għas-saħħa mentali imma anke saħħa fiżika tagħna. Iva. Hija tajba sa mentali, fiżika, emozjonali. Storikament in-nies jgħidu li kienu jagħmlu peregrinaġġi għal skopijiet reliġjużi, mu veru xejn.
Ir-realtà hija. Xaħna pellegrinaċċi kultant norbtu. Ir-realtà mhix hekk. Ħammorru lura fil-istorja letterarja u nitkellmu fuq Chaucer. Chaucer għandhom il-Pilgrim's Tales, dawk il-kodba kollha. Meta tara l-kodba tagħhom, dan nies biex jivvjaġġaw minn post għal ieħor kellhom bżonn dak li jsejħlu kredenzjal, aħna sejħlu Pilgrim Passport. Bażikament il-kredenzjal kien ikun id-dokument li tik l-awtorità biex timxi minn post għall-ieħor. Iġifieri n-nies kienu jagħmlu għal skop reliġjuża, kienu jagħmlu għal skop biex joħorġu minn pajjiżhom, biex jiskopru pajjiżi oħra, biex jintaqgħu ma' nies oħra. Iġifieri l-iskopijiet dejjem kienu vari u għadhom vari. Dika naraw wkoll anke fl-istorja tal-arti. Pereżempju kellek ħafna nies bħal Cézanne, Van Gogh, illi daw kienu pereżempju jekk tara Van Gogh kien jagħmel ħafna pellegrinaġġi Provence, illi fejn kien Pitter, fatti għadek illum tista' tmur u timxi fuq il-dak tiegħu biex taraw wkoll anke minn fejn saru minn fejn ħadu ċertu. Ekku, fatti ġifieri anke kif qed tgħid inti għal raġunijiet differenti. Nista' norbot punt ma' da bħalissa għandna exhibition għaddejja fil-Malta Postal Museum bħala parti mill-attivitajiet li għandna tal-konferenza din il-ġimgħa. Il-konferenza sa ssir propri l-ġimgħa dieħla u x'vera? Se ssir nhar il-ħadd, eżatt. Nhar il-ħadd tajjeb. Imma l-artisti li għandna huma pellegrini li dawn mxew kamil raw pajsaġġ sabiħ. U għaftu. Sekku. Mela, tiġ sajdina forsi ftit żgħira aktar tarif anke fuq il-konferenza li għandkom tmiem din ġimgħa. Bħalma semmejna ftit ilu il-sibt għandna il-film The Way My Way li se jsir St. James Cavalier. Li jidher inkredibbli għax sakemm konna nitkellmu. Kien hemm it-trailer u anka il-xenarji ta' ġo fih jiġru eċċezzjonali. Naħseb ix-xenarji ħajkunu uħut minn huwa parti essenzjali ħafna u ġvera li ħanitkellmu fuq dan. Il-location tkun isa karattru wkoll fil-film. Aħna nitkellmu fuq 50 Shades of Green. Intu Ġifieri s-sibt għandna il-film. Il-ħadd mill-10 sa l-4, l-10 ta' fl-4 ta' f'sinar, għandna konferenza fejn għandna speakers varji, għandna delegazzjonijiet ġejjin minn 26 sa dalodu assoċjazzjoni minn 18 il-pajjiż, se nintaqgħu kollha r-Rabat. U t-toks li għannu ma' varji, nibdew b'waħda akademika, forsi naqra tqila ma' akademika, fis-sens li xinu pellegrinaġġ mill-istorja ta' żmien il-mitoloġija Griega sal-lum, ġifieri mhux purament żmien Kristjan. Imbagħad waraha insiru iktar prattiċi għaliex għandna pellegrin Irlandiż, storyteller tal-ġen, li dam il-pellegrinaġġ ta' 6 xhur mill-West of Ireland, qasam l-Irlanda, qasam l-Ingilterra, qasam Franza, qasam Spanja biex wasal Santiago u se jispjega fi 3 kwarti is-6 xhur tiegħu tal-ġen. Jiena vera grazzi tal-li ġejt hawnhekk James u tajtna toma żgħira minn forsi iktar diskussjonijiet li ħankomplu nitkellmu forsi magħhom aħna imma anke dawk it-telespettaturi li qegħdin id-dar forsi ħeġġeġnihom ukoll biex ikomplu jiskopru propju fuq iċ-ċirkamini u anke jkunu jistgħu jingħaqdu magħkom, jistaqsu xi mistoqsijiet anke fuq il-Facebook page. Iva. Biex. Għalek minn għawak nħarġukom itlu fuq il-Facebook page Xirkamini u għammek jiena nħobb ngħidlhom il-Facebook pages jagħmlulna xogħolna x'flok nfittxu aħna kollha bdejt li jkun hemm. Issibu hemmhekk, grazzi għal hija xi ħaġa interessanti immens vera proset grazzi tal-li ġejt hawnhekk magħna. U forsi nerġgħu nintaqgħu m'għandhom mhux ħankomplu nitkellmu fuq iżjed minn dal-mixjiet. Nirringrazzjak. Jew tara naf xi mixja. Se naraw. U jitħajjar. Kollox nitħajjar. Grazzi ħafna. Grazzi, vera grazzi. Minna hawnhekk aħna mmorru